Bħalissa fil-kampus tal-MCAST qed tiġi organizzata l-ewwel edizzjoni tal-MCAST Skills Challenge fejn aktar minn 850 student u studenta qed jikkompetu f'65 sfida differenti skont is-settur tal-istudju tagħhom. Fil-ġurnata tal-ftuħ ta' din l-attività attendiet il-membru parlamentari Ewropew Teris Komodini Kakija fejn iltaqat ma' numru kbir ta' studenti u għalliema filwaqt li żaret ix-xogħol li qed isir mill-istudenti stess. L-istudenti kellhom jaffaċċjaw numru ta' ostakoli relatati ma' dak li qed jaspiraw li jiggradwaw fih, fejn fost l-oħrajn ħadu sem studenti fis-setturi tal-ICT, arti kreattivi, applied sciences, inġenerija mekkanika u elettrika, produzzjoni fil-medja, business u bosta setturi oħra. Net News tkellem mal-istudenti tal-MCAST li qegħdin jipparteċipaw f'din l-attività u qasmu l-esperjenza tagħhom magħna. Issa qegħdin nagħmlu kors jismu Marine Engineering, Advanced Diploma Marine Engineering. U għedin namlu skill challenge, għed namlu daqxej lab joints, corner joints, T-joints. U affarijiet ekku, għed namlu bħala eżami bħala s-sada. Xolna l-lum huwa li namlu din il-bicċa aerja 8x8 minn metri ħamrija u namlu bażikament isa ġinin. Kif qed taraw hekk l-ewwel ħaġa li għamilna kienet li wittajna l-ħamrija. Għax il-ħamrija kienet kollha fin-nofs wittajnija, naddaftija naqa mill-ġebel. Mbagħad wara bdejna nitfgħu nqasmu l-pjanti biex naraw kif ħajġuna bejn wieħed u ieħor. Bħala xogħol qegħdin nagħmlu welding, qegħdin nagħmlu vertical up, parti mis-syllabus li qegħdin nagħmlu l-iskola, u qegħdin nagħmlu għamilna llum għamilna l-horizontal ukoll. Bħala feedback sibna ħafna manti is-ser. Wara li jsir ix-xogħol mill-istudenti se jkun hemm professjonisti u għalliema li se jevalwaw ix-xogħol u wara ir-rebbieħa jingħataw tifkira. Waqt din l-attività l-Ewroparlamentari Teris Komodini Kakija qalet li meta toffri sfida lill-istudenti huma joħorġu l-aħjar tagħhom. Stqarret li jitemmen f'aktar involviment fl-edukazzjoni sabiex nimmassimizzaw il-ħiliet tal-istudenti. L-MCAST Skills Challenge se tibqa' għaddejja sa nhar l-14 ta' April u hi miftuħa għall-pubbliku mid-9 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar.